F'dan it-Teatru Manuel ittellaw mijiet ta' produzzjonijiet matul iż-żminijiet, opri, kunċerti, pantomimi fil-miliet, il-Valletta Baroque Festival, musicals u diversi plays oħra. L-aktar produzzjoni elaborata li tittella ġewwa Teatru Manuel hija l-opra ta' kull sena fejn tirrikjedi ħafna nies, ħaddiema minn wara l-kwinti kif ukoll l-artisti. Din is-sena kellna l-opra Dido and Aeneas. Il-Pentos huma l-iktar produzzjonijiet li jdumu għaddejjin għax idumu għaddejjin tul il-festi tal-miliet kollha. L-aħħar Pentow li ttella ta' ġewwa Teatru Manuel hija The Little Mermaid. U hawn ukoll kull sena jsiru kunċerti bħal Teatru Unplugged, parteċipazzjoni ta' diversi artisti lokali. Din hija l-President's Box, l-istess post fejn poġġiet ir-Reġina Elisabetta. Kienet ġiet f'dan it-teatru fejn rat lill-pjanista ta' fama internazzjonali Cynthia Turner fl-1967.